Fatti kontrastanti għall-aħħar waqt li komplet il-kompilazzjoni ta' xhieda fil-konfront ta' John Paul Woods, ir-raġel li istqar mal-pulizija li lura fl-2008 kien qatel u ħeles mill-katavru ta' Charlene Farrugia. Madankollu fil-qorti Woods ikkontesta l-akkużi li jinsab mixli bihom u insista li hemm ħadd ieħor involut fid-delitt makabru ta' Farrugia, kerer żagħżugħa ta' 25 sena li kienet ebed f'Novembru ta' 13-il sen ilu bl-fdalijiet tagħha jinstabu f'Lulju tal-2019 f'shelter fil-Belt Valletta. Quddiem il-Maġistrat Marsen Farrugia, l-Avukat Difensur Roberta Bonello għamlet il-kontro eżami tal-eks pretendent Raymond Aquilina illi dak iż-żmien kien responsabbli mill-investigazzjonijiet ta' persuni irrapportati nieqsa. Fost id-diversi domandi li għamlet, l-Avukat staqsiet dwar dak li seħħ fis-6 ta' Novembru tal-2008 meta il-vettura ta' Charlene Farrugia kienet intqabdet bis-CVA dieħla l-Belt fil-waqt li mid-9 ta' Novembru tal-istess sena il-vettura tal-vittma ma ħarġitx mill-Belt Valletta. Ta' meta fl-istess perjodu kien sar rapport illi Farrugia deret f'Bormla. L-avukat staqsit ukoll jekk il-pulizija rawx suspettus il-fatt illi oħt l-arus tal-vittma, jiġifieri Abigail Tanti, flimkien mal-arus tagħha Jasmine Kassar kienu fiċ-ċentru ta' kollox u sansitra Abigail Tanti kienet talbet lil pulizija sabiex jgħaddu l-informazzjoni lilha u mhux lill-ġenituri ta' Farrugia, kif ukoll għalfejn kienet preżenti fl-aċċess fl-appartament fejn kienet tgħix il-vittma. Għal darb'oħra dan kien fatt kemm xejn stramp għad-diviża li dawn iż-żewġ persuni jkunu ferm qrib tal-investigazzjoni. L-eksu pretendent ġie mistoqsi wkoll jekk l-informazzjoni li ngħatat lill-pulizija minnhom qatt kienet ivverifikata skont il-localization u CVA illi l-istess pettur kien ġab u dan irrisponda fin-negattiv. Ta' min wieħed jinnota wkoll li Jonathan Attard sieħeb il-vittma kien ċempel diversi drabi lill-pulizija sabiex jgħaddi informazzjoni dwar l-għajbien ta' Charlene Farrugia għaliex kien jibża illi uħud minn sħabu mitħla fid-droga setgħu iweġġawha. Fil-qorti l-eksu pretendent Aquilina sostna illi kull min kellu l-aħħar kuntatt mal-vittma huwa kkunsidrat bħala suspettat. Madankollu John Paul Woods qatt ma kien issemma tul l-investigazzjonijiet, inkluż meta kien ġie mitkellem Jonathan Attard.